It-tanker tal-gass li jinsab f'Dili Mara tmexxa 70 metru il-bot mill-moll kif ir-riħ tul il-lejl tela sa forza 8 u laqat mod speċjali din iż-żona. L-Electrogas Malta 2 ħabbret li se tagħmel dan bħala prekawzjoni kif rat li jkun ideali li jiċċaqlaq minħabba li l-baħar kien imqalleb. It-twissija infatti baqgħet fis-seħħ kważi tul il-jum kollu. Matul dan iż-żmien it-tanker tal-gass mhux se jkun qed jopera u bekk sorsi ta' enerġija oħra se jkunu qed jintużaw minn floku. Dan ifisser li l-elettriku għal ħin twil kien qed jiġi mill-Interconnector, proġett li kien xprunat minn Gvern Nazzjonalista. Fl-istess waqt l-Electrogas Malta ma qalu xejn jekk sarx risk assessment biex it-tanker ikun jista' joħroġ il-barra. Meta l-Prim Ministru Joseph Muscat kien ħabbar il-wasla tat-tanker tal-gass ġewwa pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista kien wera tħassib tiegħu dwar il-periklu għal residenti ta' Marċaxlokk u ż-żoni tal-madwar. Madankollu Muscat baqa' insisti li t-tanker tal-gass mhux se jkun qed jikkawża l-ebda periklu. It-tanker tal-gass armata LNG Mediterrana jintuża bħala floating storage unit biex jissupplixxi l-gass lill-power station tal-Electrogas, il-konsorzju li ntażel mill-Gvern biex jibni l-power station li għalija qed jagħmel tajjeb il-poplu Malti b'garanzija bankarja ta' aktar minn 360 miljun euro. Proġett li spiċċa wkoll f'nofs il-kontroversja taħraq marbuta mal-kumpanija sigrita fil-Panama 17 Black.